Mill-ġimgħa grupp ta' counselors professjonali bdew jagħtu s-servizz ta' 8 sessjonijiet ta' counseling lill-komunità b'xejn. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministeru għas-Solidarjetà Soċjali li b'kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Professjoni tal-Counseling, il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali u l-Appoġġ, numru ta' professjonisti qed joffru numru ta' sigħat f'sessjonijiet ta' counseling lil persuni li l-pandemija qed tkun ta' sfida fuq is-saħħa mentali tagħhom. Iddeċidejna li b'dan il-mod noffru dak li aħna nistgħu noffru li huwa l-counseling b'mod li huwa b'xejn biex kulħadd ikollu aċċess għalih u jilħaq kemm jista' jkun nies fi żmien kif qed ngħidu li jista' joħloq diffikultajiet fuq livell emozjonali u fuq livell ta' saħħa mentali lill-komunitajiet tagħna. Id-direttur tal-appoġġ Remenda Grek ħabbret li kull min jixtieq jibbenefika minn dan is-servizz addizzjonali jista' jiċċempel fuq in-numri 179 jew 1772. Is-support line 1772 anka fi żmien xahar qiegħed jirċievi ftit iktar minn 80 telefonata kuljum. U allura dawn in-numri jindikaw illi dan kien servizz verament meħtieġ, servizz li l-Fondazzjoni b'mod immedjat anka bdiet topera permezz tal-professjonisti kollha illi qegħdin jagħtu dan is-servizz anka 24 siegħa kuljum.